ngħidlu. Fejn jidħol l-exercise m'għandux għalfejn jissallab illi jgħidna nrid nagħmel xi sija u nofs satej training. Ħansib exercise li nieħu gost nagħmel number 1. Fil-ħin li nieħu gost nagħmlu number 2, li nista' nagħmlu number 3, għax dik hija importanti wkoll, għax il-moviment ħaj jiddependi l-aktar, mhux kemm indum nagħmlu. Pereżempju jiena u inti ħobbu nsemmu ħafna nofsija kollox. Imqar darbtej idealment tlieta forsi anka 4 fil-ġimgħa fejn fihom qed tħaddem muscles differenti b'exercises differenti. Ħalli number 1 anka ġismek ikollu l-varjetà u inti ma tidejqx tagħmel l-istess ħaġa. U number 2 tkun qed taqdih, tkun qed isservih b'modi differenti wkoll. Dak li tagħmel illum ħassibu les mhux biss fir-rebbija li ġejja u fis-sajf, imma jekk il-bamet isir drawwa tgħid jiena kemm nimmissjah. Per eżempju, kuna min jgħidli sifir ġimgħa. Kemm nimmissjah it-training, iġri nerġa' mmur, però irridu l-ewwel intuħ imqar tliet ġimgħa ċans. Bl-Ingliż jgħidu takes 21 days to form new habits. Once li sar habit, once li inti ħatibda tħoss u tapprezza u sar parti minnek, ikun diffiċli li taqtaw u daqs kemmu ikra li ma taqtax vizzju ħażin. Kemmu sabiħ illi żomm u ġismek jgħinek iż-żomm drawwa li hija sabiħa. Id-differenza bejn drawwa u vizzju, waħda pożittiva drawwa, il-vizzju huwa ħażin. Però għal grazzja t'Alla ġisimna it-tnejn ikun irid illi jżommhom. Allura aħna rridu nażlu kemm jista' jkun li mmorru